48 sija wara li fil-medja ġew rapportati l-akkużi li għandhom fil-konfront tagħhom id-deputat Prim Ministru Chris Fern u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna, Robert Abela, ma jridx iwieġeb dwarhom. Wara minn hekk maħx passi fil-konfront tagħhom. Il-ħamis filgħodu l-pajjiż sebaħ bl-aħbar illi ebda persuna miterfa liċ kien responsabbiltà politika minkejja l-akkużi serji dwar is-serqa tal-isptarijiet persuni illi jinkludu membru attwali fil-kabinett, segretarju permanenti attwali u uffiċjali għolja tal-Gvern. Net News taqsal il-Prim Ministru jekk Chris Fern preżentax ir-riżenja tiegħu iżda Abela determinat illi ma jwiġibx dwar din il-kwistjoni taħraq. U għal darb'oħra wera illi jrid jixħed kollox taħt it-tapit. Jien fuq dal-affarijiet irid nitkellem fuq attività bħal dik tal-lum. Deputat Prim Ministru ma tix titkellem Prim Ministru. Fuq deputat Prim Ministru għamilt jumejn. Wieġeb id-domandi kollha tal-medja. Wieġib tal-kull domanda l-pajjiż irid jimxi l-qudiem. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali komdu. Il-pajjiż irid jimxi l-qudiem. Mistoqsi dwar it-ħassib serju minnaħa tal-korpi kostitwiti fosthom l-MEA, il-Kamra tal-Kummerċ u l-Kamra tal-SMEs, Abela ma tantx deri li inkwetat fuq l-inkwiet ġenwin tagħhom. Korpi kostitwiti jinsabu inkwetati, Prim Ministru, qed isejħu għall urġenti tal-MCSD. Kif tuġibu? Mal-korpi kostitwiti għandi relazzjoni eċċellenti mal-qdiet u l-entitajiet kollha. Bidla ta' xejn minkejja l-appelli tal-NGOs u diversi qdiet oħrajn apparti l-200 akademiku mill-Università ta' Malta illi fl-aħħar sigħat qalu illi jinsabu inkwetati ferm bl-attakki fuq il-Maġistrat Gabriel Lavella u l-Ġudikatura. Tant illi ikkundannaw in-narrattiva li qed jimxi biha l-Prim Ministru saħħu li biex verament toħroġ il-verità l-istituzzjonijiet, inkluż il-Ġudikatura, għandhom jaħdmu mingħajr intimidazzjoni. Appelli illi waslu wkoll saħansitra mill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono illi wissiet sabiex il-qrati u l-Ġudikatura jitħallew jaħdmu f'serenità. Abela jisħaq illi hu tkellem fuq il-Maġistrat u mhux il-qrati. S'issa konna qed nitkellmu fuq maġistrat inkwirenti li mhux qorti. Il-President kelmet fuq il-qrati. Ejja nħalluhom. Ġudikatura wkoll kelmet. Ukoll fil-kuntest ta' qorti. Ejja nħallu l-qorti tagħmel il-proċess tagħha b'serenità. Robert Abela jibqa' jaħrab milli wieġeb ċaru tont u jissokta jiżvaluta il-ħidma tal-Maġistrat Gabriel Lavella jinsisti illi t-timing tagħha tal-eluq tal-inkjesta kien wieħed ċar u jitkellem waħdu.